Merhaba Ferrokna, il marx tarġima. Għaldin il-rokna, il-lum, għazilna il-marċ l-nino tana. Minn setta marċ Briuzi, maħruġa mill-banda tana fl-1997 f-recording taħt it-reġija tal-ex sulmast Andrew Coleno. Dan il-marċ huwa tas-sulmast Ronny De Battista. Maestro De Battista tulet l-imsida fl-1957 u miet nhar 3 Novembru tas-sena 2017. Mal-każin tagħna, is-Sulmast De Battista jibqa' magħruf għal elogju imprezzabbli, l-elogju Osan Talina li għandu versi ta' Charles Mifsud u l-indaq fil-Knisja Basilika Kolleġjata għall-ewwel darba mill-banda tagħna fl-okkażjoni tal-50 anniversarju tal-Basilika Eleniana. Maestro De Battista għamel żmien imexxi il-banka tal-lottu tas-soċjetà, kiteb marċi u innu sabiħ tal-proċessjoni. Kien sulmas direttur ma' diversi banet, fostum il-banda Santa Marta tal-Mosta, San Piju Għax taħallija, il-banda Ċittadina Sliema, u mal-banda Derowan tal-Kazin San Giuseppe taħazzebuċ, li maħħadam sa' kemmit. Il-marċ li ninu tana, kif ixet ismu, u għad-dedekat li l-Lentni Sultana, ex-bandist għal-aktar minn 60 sena. Magħruf bħala Ninu, u għamiet fis 27 ta' Marzu ta' din is-sena. Ninu bla dubju jibqa' magħruf bħala ikona tas-soċjetà. Soċjetà li kien iħobb b'mod uniku fejn kien qed tfisser il-min meta jnejh. Il-marċ tal-ġimgħa illum se tkun b'dedika lill-memorja kemm tas-sulmast Ronny De Battista kif ukoll lil Ninu Sultana permezz tal-marċ lil Ninu tagħna kif semmejt tal-1997.
Minn 7 Marċ Brjużi tal-1997 permezz tal-banda Duke of Connet taħt it-treġġija tal-ex-surmas Andrew Colero mill-pinna tal-mikbis surmas Ronda Baddista smajna l-marċ lil Nino Tana. Ir-rokna il-marċ tal-ġimgħa kienet meġjuba lilkom mill-preżentatur Daniel Vella, produzzjoni Marġifer Studios bil-kollaborazzjoni ma' Sur Eric Busuttil, chairperson tal-Kummissjoni Etik tas-Soċjetà.